Il-Ministru għall-Ekonomija, Silvio Xkembri, jaqbel mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, li preżentament il-pajjiż jinsab bla viżjoni. B'mod mill-aktar xokkanti Xkembri illi ilu jservi bħala Ministru għall-Ekonomija minn Jannar tal-2020 u membru tal-Kabinett tal-dawn l-aħħar 7 snin, ammetta li l-Gvern tal-Labor qed jimxi mingħajr viżjoni. Dan qalu meta kien mistieden fuq il-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-RTK. Konna niġu kritikati u jidilli għakkali l-ġil smajtajt li isma dal-pajis ma jafx fejn sejjer. Ekku, m'għandux verazzjoni. Issa tgħidu li jridu viżjoni. U issa tgħidu bil-maqlub. Is-Segretarju Ġenerali tal-Workers Union qal. Daqshekk, u tant kemm korrett li fil-fatt qed ngħid. Ġifieri mhux Andrew Azzopardi. Mhux hekk qed nitkellem Andrew. Kieku ta' Workers Union nitkellem miegħu. Titkellem miegħu. Iva, nirreazzjoni. U jiena naqbel ma dak il-punt. Għandna bżonn meta fejn irid jasal il-pajjiż. M'hawnx viżjoni. Irridu fuq l-affarijiet kollha strateġiċi le m'għandniex. Fl-aħħar jiem il-Gvern nieda suppost viżjoni sal-2050 illi sal-lum għada fi stadju ta' konsultazzjoni pubblika illi ma tindirizzax il-ħtiġijiet fost l-oħrajn ta' dawk il-persuni li ma jaffordjawx jieklu laħam jew tiġiġ. L-istatistika turi illi persuna minn kull 10 ma tiflaħx dan il-pis finanzjarju illi għal maġġoranza hija normalità. Iċ-ċifri juru illi n-nies fir-riskju tal-faqar qed jiżdiedu fil-waqt li l-użu ta' soup kitchens qiegħed jiżdied ukoll. Ftit tal-jiem biss qabel mal-Ministru Clyde Caruana jħabbar id-diskors tal-budget, Silvio Xkembri insista li dawn iċ-ċifri ma jurux ir-realtà vera tal-ħajja f'pajjiżna għaliex meta kien lettur tal-ekonomija fl-Università ta' Malta kien jgħallem lill-istudenti illi l-indikaturi tal-GDP mhumiex kollox. Madankollu ammetta illi l-ekonomija li qabad il-Gvern mudell ekonomiku li dejjem ħareġ u għalih huwa stess ġab problemi oħrajn miegħu. Il-fatt li inti kibret l-ekonomija ġabet sfidi magħha oħra ġodda. Mistieden fil-programm kien hemm ix-Shadow Minister Ivan J. Bartolo l-istqar li fil-waqt li huwa minnu li l-ekonomija kibret fl-aħħar snin u għafatt ukoll li din kibret fid-direzzjoni l-ħażina bbażata fuq il-kwantità u mhux fuq il-kwalità bbażata fuq nies importati minn barra minn Malta u l-Ewropa. U għassaħa li l-ekonomija kif inhi ma tista' qatt tkeċċi l-barra mill-pajjiż persuni meqjusa bħala TCNs. Iżda staqsa dawn in-nies x'qed iħallu fl-ekonomija tal-pajjiż x'introjtu qiegħed jieħu l-Gvern minn fuqhom jekk fil-maġġoranza tagħhom jaqlaw paga minima xorta waħda jagħmlu użu mill-istar Mater Dei tal-inqas darbtejn fis-sena u jibgħatu nofs il-paga tagħhom barra minn Malta. Bartolo insista li dan il-pajjiż ma jridx politika bbażata biss fuq kampanji elettorali iżda direzzjoni ċara u tonda illum qabel għada. Għax il-pajjiż jekk se jibqa' biss jiddependi fuq l-elezzjoni li jmiss sentejn u nofs oħra. Kemm se jkollna maġġoranza u kemm se jkollna di u kemm se jkollna l-oħra, jiddispjaċini. Il-pajjiż aħna b'dik il-politika se nkomplu nitfawlu l-ankri ma saqajh u dal-pajjiż fl-istorja tiegħu hija ċara li meta dan il-pajjiż kellu direzzjoni, dal-pajjiż ġera. Francesco Catania, għall-News.